Il-Partit Nazzjonalista baqa' sal-lum ma daħħalx il-kontroprotest tal-proċeduri ġudizzjarji li mbdew mill-eks kunsillier tiegħu James Kawki wara li bla ebda raġuni valida iċċaħad milli jerġa' jikkontesta fl-aħħar elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Dan il-każ feċ f'Mejju li għadda meta Kawki li kien ilu jservi bħala kunsillier tal-Partit Nazzjonalista f'Bormla sa mill-ħolqien tal-kunsilli 31 sena ilu ressaq protest ġudizzjarju kontra il-partit tiegħu stess wara li dan ma daħħalx il-kandidatura tiegħu ma tal-oħrajn għand il-Kummissjoni Elettorali. Skont dan il-protest li wkoll infetaħ kontra l-Kummissjoni Elettorali, Kawki kien assoċja l-fatt li l-kandidatura tiegħu baqgħet ma tresqet qatt quddiem l-eżekuttiv tal-partit ma telefonata li rċieva minn uffiċjal tal-partit stess ftit qabel biex jassoċja ruħu ma' fazzjoni interna bl-iskop li jittajjar il-kap Bernard Grech. Waqt li fuq diversi xhur mill-bidu tas-sena l-kandidatura tiegħu kienet se tiġi approvata inkluż mill-kap innifsu. Wara l-każ kien sar magħruf minn One News inħarġet stqarrija mimlija skużi mill-Partit Nazzjonalista fejn ukoll attakka lil Kawki u akkużah bi ksur tal-istatut. Waqt li baqa' jinsisti li dan mhux minnu ħadd mill-Partit Nazzjonalista ma indikalu dan, Kawki baqa' mdendel sal-aħħar ħin sakemm qal n-nominazzjonijiet tal-elezzjonijiet bil-konsegwenza li tilef kull ċans li jkun kandidat għal ġid ta' Bormla. F'kull elezzjoni qabel dik ta' Ġunju li għadda fejn kien assenti, Kawki dejjem kiseb l-akbar ammont ta' voti għal Partit Nazzjonalista u anke jekk il-partit tiegħu dejjem kien f'minoranza, f'okkażjoni minnhom kien saħansitra anke għadda lil kull kandidat ieħor fil-voti. Minkejja dan, Kawki li kien ġie intervistat b'mod esklusiv minn dan l-istazzjon iddikjara li l-Partit Nazzjonalista neżżew minn kull dinjetà bid-deċiżjoni tiegħu. Fl-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju li għadda l-ewwel darba l-Partit Laburista eleġġa 5 kandidati minn daqstant siġġiet f'din il-lokalità. Għall-istess protest ta' Kawki l-Kummissjoni Elettorali diġà wieġbet fil-qorti u qalet li m'għandha l-ebda jett li tindaħal f'materji ta' partiti politiċi għajri fejn tirrispetta tagħmel hekk bil-liġi. Minkejja dan il-partit ta' Bernard Grech ipprefera li jmewwet il-kawża f'sitwazzjoni wkoll imbarazzatu mal-partitarji tiegħu mhux biss dawk fil-lokalità ta' Bormla.